It-tempra fost il-membri tal-kabinett donna qed tiżdied sew u sibt filgħodu l-Ministru tal-Ġustizzja spiċċa attakka lil Andrew Azzoppardi bħala selettiv fid-diskors tiegħu tant li qallu li hemm pattern fir-retorika li qed tintuża. Din jien iddejjaqni għax inti tgħidlek ħattalik għax interpretajt li ngħidlek ipokrita, ngħidlek selettiv fl-argumenti. Li tgħid li hemm Vera minn is-selettiv. Fil-11, 13 u 14 jien il-Partit Nazzjonalista u xi darba stidnu li folwa. Ngħidlek x'nagħmlu. Xi darba stidnu li folwa. Iddikjara hemm pattern. L-ewwel maġistrat Marsen Farrugia u issa l-maġistrat Gabriella mela tliftu l-pattern. Mela tliftu l-pattern. Mela issa jinsert il-problema u ejja ġonetin. U ejja ġonetin issa jinsert il-problema. Hekk nibqa' nagħmel nibqa' nitkellem u mhux se taqfuni. Għal dan l-attakk id-deputat Kerola Aquilina wera solidarjetà mal-professur Andrew Azzoppardi u fakkar kif il-Labor bħalissa jinsab skomdu bid-domandi tal-ġurnalisti għax qed iħossu daru mal-ħajt. Dan ma kienx l-ewwel attakk dirett li sar fuq l-RTK matul il-jum. Meta qabel Jason Mikallef attakka waħda mill-ġurnalisti ta' Newsbook meta saħansitra b'mod isteriku ħareġ ixejjer ritratti tagħha fl-istess programm ta' Andrew Azzoppardi. Intant fuq l-RTK Kerola Aquilina tenna li Robert Abela għandu kopja tal-inkjesta Vitals xi ħaġa li l-Ministru ma ċaħadx. Dan fil-waqt il-Jonathan Attard prova jitfa' taħt it-tapit il-kriżi li jinsab fiha l-Gvern. Ma jistax ikun tibqgħu tattakkaw l-imħalfin, tattakkaw il-maġistrati, tattakkaw il-ġurnalisti, tattakkaw is-soċjetà ċivili, Alla jbierek, ħadd m'għandu raġun lefintkom, intkom u kull meta jinstab xi ħaġa fuqkom li hija ħażina, tajdu li tattakkaw xi ħadd għandu għalikom. Kif jista' jkun? Ma jistax ikun, issa kellna ruxma ta' każijiet wara xulxin. Kollha bl-involviment ta' nies fil-Partit Laburista f'karigi għolin qed ngħidu il-Prim Ministru ta' dal-pajjiż kien involut. Ex-Prim Ministru ta' dal-pajjiż kien involut, ex-Viċi Prim Ministru issa ta' dal-pajjiż kien involut, ex-Chief of Staff. Waqt l-istess programm l-avukat Franco De Bono kondanna l-attakki li saru fuq il-maġistrat inkwerenti meta Muscat u Abela rreferew għall-inkjesta tagħha bħala terrorizmu politiku. Jiena xukjat, jekk dal-pajjiż, u nixbet l-attenzjoni tal-Ministru tal-Ġustizzja, jekk dal-pajjiż, u il-ħaqna livell ta' reġim. Jiddispeċejna ngħid dat diskors. L-avukat De Bono appella wkoll il-poplu biex jirribella kontra dak li għaddej.